Il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Peter Aġus ta' spiss jilmenta dwar in-nuqqas ta' interpreti tal-Malti fil-Parlament Ewropew. Iżda, meta ġie għall-mument tal-verità, meta kien hemm il-possibilità li dawn jiżdiedu, Peter Aġus għamel bil-maqlub. Kif ivvota kontra klawżola biex titressaq fil-baġġet tal-Parlament Ewropew ħalli jiżdied l-impenn fejn jidħol il-prinċipju tal-multilingwiżmu li jiżdiedu l-fondi allokati għal servizzi ta' interpreti fil-Parlament Ewropew biex jinħolqu aktar opportunitajiet ta' impjieg għal Maltin u Rawċin. Din ta' l-interpreti minn dejjem kienet eżistenti. Tiftakar lil Joseph Muscat u lil Alexis Saliba fost oħrajn. Ftakar li l-Malti u wieħed mill-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista mhux biss jisqu fuq dan ir-rigward, iżda wkoll jaħdmu biex jassiguraw li l-ilsin Malti jkun irrispettat fi Brussell u li lien fl-istituzzjonijiet Ewropej kollha. Għejdli inti, il-lingwa Maltija jekk ma nilħdux ħsiebha aħna, min se jieħu ħsiebha?